Il-Merrill, l-asfur nazzjonali. Kien fuq il-lira, immissa tar, minn floku fuq l-euro, sarib hemm fuq id-dar. Il-Merrill, l-asfur nazzjonali. Ir-raġel ġwien ħajħ suwed bisfond kaħlani. Il-mara kannelija, il-bejta li tlibnija. Dbit fuq l-irdum, meta t-temp jibda jsir sħun. Dbit bejn 3 u 6 bajdiet. Sa darbtej f'sena ikolla l-uriet. Sa kemm jikbru u jiżviluppaw, il-bejta huma jikkapparaw. Minħabba kuluru ikħal u l-ħoss tal-għana, il-Merrill spiċċa ġo gaġġa, imsakkar fi djarna. Bis-saħħa tal-liġi, il-Merrill ġi protett. Miflof f'gaġġa araħħa d-dingli jew ġol buskett. Lil dan l-asfur ejja nipproteġuh għax uliedna jixtiequ jgawduh.